Dak li għamiltu huwa proċess sinodali, mixja flimkien fejn faqda waħda bħala poplu wieħed aġintu flimkien il-ħeġġa u r-riżorsi u issa qed ingawdu l-frott. Sostna dan l-Arċisqof Charles Scicluna s-sibt filgħaxija fejn inawgura t-tieni fażi tal-proġett tal-pittura tas-saqaf tal-Bażilika tal-Belt tal-Isla, fejn titfakkar l-għajnuna tal-Madonna waqt il-Mart. Bil-pittura tkun xogħol l-artist Manuel Farrugia mażul biex isebbaħ is-saqaf kollu tal-Bażilika u kolleġġata tal-Belt Sengleja b'temi Marjani. Waqt id-diskors tiegħu l-Arċisqof saħaq li grazzi għal ħin mogħti minn diversi voluntiera il-kontribut ta' bosta li qasmu l-idejat tagħhom blan ewlieni li tinħoloq xi ħaġa sabiħa bħal din sabiex tagħti glorja lill-Alla. Huwa insista li opri tant sbieħ bħal dawn biex jieraq li jkollhom żvilupp. L-Arċisqof insista li din il-pittura mhux biss hija monument tal-għożża lejn il-Madonna, iżda apprezzament li f'ħidma ta' għaqda nilħu l-milja u l-frott mixtieq. Il-kapitlu taħt it-tmexxija tal-Arċipriet il-Kanonku Robin Camilleri flimkien mal-amministrazzjoni tal-Bażilika ftit aktar minn sentejn ilu kienu għażlu proprju lill-artist Manuel Farrugia sabiex titwettaq il-ħolma ta' kull Senglejan, jiġifieri li titlesta l-pittura mas-saqaf kollu tal-Bażilika. Oriġinarjament kien l-artist Giuseppe Briffa li pitter is-saqaf. Bl-opra kienet lestiet fl-1934. Sfortunatament dan ix-xogħol intilef fi żmien it-tieni Gwerra Dinjija meta 80% ta' din il-Bażilika ġiet imġarfa.